Huma 7 il-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna li huma infettati bil-varjant Delta magħruf aħjar bħala dak Indjan. Madankollu meta mistoqsi minn Net News, il-Ministru Chris Fearn ma weġibx kemm minnhom huma lokali jew sansitra minn fejn ġew infettati. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Fearn flimkien mas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci wara il-176 każ ġdid f'tem ta' 3 ijiem, Chris Fearn ammetta li 10% tal-każi kienu mlaqmin b'mod sħiħ u spjega li kważi terz tal-każi mħabbra fl-aħħar 24 siegħa kienu ta' persuni residenti Malta. Il-bieraħ illum 35 huma residenti Malta. Hemm 90% li mhumiex mlaqmin, hemm 10% li huma mlaqmin. Madankollu mistoqsi x'sintomi qiegħed ikollhom il-persuni mlaqma b'mod sħiħ wara li jittestjaw pożittiv, il-Ministru injora għal kollox id-domanda minkejja li din is-sitwazzjoni kienet prevedibbli, jiġifieri li jekk il-pajjiż kien qed jiftaħ il-bibien tiegħu għal persuni minn barra minn xtutna li mhux ivvaċċinati kienet minew lid-dinja li ser tkun qed terġa' tidħol mewġ oħra ta' każi, Chris Fearn saħaq li dan il-virus huwa imprevedibbli. Madankollu għal darb'oħra minkejja li issa lna nħabtu wiċċna mal-pandemija għal din l-aħħar sena u nofs, il-Gvern ta' Roberta Bela oġbu jerġa' jkun reattiv mhux biss għall-pandemija iżda anke għall-Partit Nazzjonalista kif satejn wara li l-COVID Action Team ħareġ bil-proposti il-Gvern, fortunatament, oġbu isegwi tali suġġerimenti. Dan kif minn nhar l-14 ta' Lulju dawk il-persuni li għandhom ċertifikat tal-vaċċin kontra l-COVID-19 rikonoxxut mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika biss jistgħu jidħlu f'pajjiżna, jiġifieri dak Malti, dak mir-Renju Unit jew tal-Unjoni Ewropea. Ġi spjegati li biex tidħol f'pajjiżna m'għadux biżżejjed PCR test negattiv, iżda persuna trid tkun ivvaċċinata għajr għat-tfal ta' taħt 12 sena. Minna l-erba' wkoll il-Gvern iddeċida li se jkunu qed jingħalqu l-iskejjel tal-Ingliż fil-Gżejjer Maltin wara illi 9 skejjel kellhom diversi każijiet tal-virus fl-aħħar jiem. Konna nerġgħu nieħdu l-miżura, mmorru lura fuq il-miżura biex l-iskejjel tal-Ingliż jerġgħu jgħalqu. L-iskejjel tal-Ingliż ħajalqu mill-14 ta' Lulju minna l-erba' li ġejjin. Professur Charmaine Gauci saħqet li kawża ta' dawn il-clusters il-positivity rate issa żdiedet għal 1.18 bl-età medja tkun ta' 24 sena filwaqt li insistiet illi 12 mis-96 każ imħabbar tul il-jum tal-ġimgħa kienu imlaqmin b'mod sħiħ. Intant l-awtoritajiet tas-saħħa tisegwu b'attenzjoni jekk wasal xi żmien biex jingħata l-booster tal-vaċċin f'pajjiżna kif il-Gżejjer Maltin hawn numru ta' persuni li issa ilhom ix-xhur illi tlaqmu b'mod sħiħ għaldaqstant qed isegwu l-immunità ta' dawn il-persuni. Fuq nota separata, ġimħabbar ukoll li nhar il-ħadd mistenni jkun hawn preżenza akbar ta' pulizija fit-toroq Maltin minħabba l-finali tal-Euro 2020 bejn l-Italja u l-Ingilterra.